Falsa stikka fil-kalkoli. Il-Gvern Laburista żgarrawlu l-kalkoli b'differenza ta' kważi biljun euro. Dan ħareġ minn rapport ippubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika li sab li matul is-sena 2020 il-Gvern daħħal 967 miljun euro inqas minn dak li kellu previst tal-istess sena, kważi biljun euro inqas minn dak li kien pjana. Matul dan il-perjodu l-Kummissarju tat-Taxxi ġabar total ta' 2.43 biljun euro, dan fil-waqt li id-dwana ġabret 267 miljun euro jew inkella 86.5 miljun euro inqas minn dak previst. L-istatistika maħruġa mill-Awditur Ġenerali turi li b'kollox inġabru 3.7 biljun euro mill-income tax, kontribuzzjonijiet ta' sigurtà soċjali, dazju, taxxa fuq il-valur miżjud u dwana. Matul is-sena 2020, l-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Taxxi wettaq kważi 1500 investigazzjoni li minnhom inġabru 29 miljun euro. Aktar minn 500 każ ġew riferuti lil Financial Intelligence Analysis Unit fejn minnhom 8.2 miljun euro ġew irkuprati. Kien hemm ukoll 7 każi ta' evażjoni ta' taxxa li kollha ġew riferuti lill-Pulizija. Il-total ta' VAT miġbur wara azzjoni ta' infurzar ammont tal 23 miljun euro. Iċ-ċifri maħruġa mill-Kummissarju tat-Taxxa juri kif mill-1.6 biljun euro li daħħal il-Gvern 88 miljun euro biss marru lura bħala rifużjonijiet. Id-dħul mill-kontribuzzjonijiet ta' sigurtà soċjali kien jammonta għal 1064 miljun euro, kważi 85 miljun euro inqas minn dak previst. Min-naħa l-oħra, id-dħul mid-dwana naqas b'69 miljun euro. Fil-waqt li id-dħul tal-VAT kellu żieda kostanti mill-2016 sal-2019, fl-2020 u allura fis-sena tal-pandemija inġabru 167 miljun euro inqas mis-sena ta' qabel.